Il-ħajja hija vjaġġ li ħadd ma jaf fejn se jieħdu. Bil-vjaġġ ta' Rebecca jinbidel fl-aħħa ta' berqa. Jum li kellu jkun wieħed bħall-oħrajn, inbidel f'wieħed li qatt mhux se tinsa meta tilfet id-daw tajnejha f'24 siegħa. Kont marta dar, kollox, so darba baxxejt u kif klajt rajt ħaġa bajda. U r-raġel għetlu isni minn xet nara sew, u r-raġel għalli m'għandek xejn ta' jidher għalli maħjan jieħdok l-emerġenza u minn hemmhekk qalu li ġietni moreġija. In 24 hours kelli nopera ruħi. Mbagħad hemmhekk tlift id-daw ta' għajnejja. Hija qalet li persuna li titlef id-daw tul ħajjitha issiba aktar diffiċli biex tidra tagħmel l-affarijiet mingħajr ma tara. Qalet li l-ewwel sentej kienu ħolma kera li bħal donna ma riditx tgħaddi. Ħolma li fi kliema inbidlet f'waħda mill-isbaħ fl-aħħar 8 xhur meta bdiet tattendi iċ-ċentru Spero għal persuni naqsin mid-dawl. ċentru li assigura li persuni adulti u anzjani jkunu jistgħu jgħixu ħajja indipendenti, kif spjegat il-koordinatriċi taċ-ċentru Merjem Vella. Bażikament il-persuni jiġu hawnhekk kuljum it-tnejn sal-ġimgħa bejn id-9 u s-sija u jkollhom attivitajiet differenti. Ħafna minnhom fuq bażi individwali, pereżempju jitalmu tablet, il-mobile, il-braille, ikollhom attivitajiet tal-arti bħal mużika u affarijiet oħrajn. Jiġu artisti wkoll jgħalmuhom kulħadd skont l-erja tiegħu, imma xi kultant ikollhom ukoll ħarġiet interessanti, ħafna drabi li jkunu esprimew ix-xewqa huma stess. Rebecca qalet li bl-attivitajiet li jittellaw illum tista' tgħix il-ħajja daqs li kieku qatant tad-dawl tajnejha, filwaqt li sabet faraġ f'persuni oħra li qed jgħixu l-istess esperjenza bħala. Hawnhekk itallimt it-tablet, jien kont inħobb naqra ħafna, allura da bil-pendrive fuq it-tablet ikolli it-talking box, għalija jisni qiegħda naqra, għadni ma tallimtx il-braid għax ili 8 xhur bissaw. Hawnhekk sibt second family, tallimt nimxi bil-stick, bil-walking cane u ħafna affarijiet. Segretarju parlamentari għal persuni b'diżabilità Anthony Agius-Techelis tenna li s-servizz li jingħata f'dan iċ-ċentru huwa parti minn kullana ta' servizzi li jingħataw blan li persuni b'diżabilità isaħħu l-abiltajiet tagħhom u jgħixu ħajja dejjem aktar indipendenti.